Wirja ta' oġġetti storiċi mill-perjodu tal-preistorja Maltija li kienet qed tittella fl-Olanda f'dawn l-aħħar xhur kienet ta' suċċess tant li ġibdet aktar minn 75,000 viżitatur. Il-wirja bl-isem ta' Temples of Malta saret bejn l-aħħar ta' Mejju u tmiem Ottubru fil-Mużew Nazzjonali tal-Antikitajiet tal-Olanda. Id-direttur ta' dan il-mużew apparti li semma kemm Malta għandha x'toffri f'dan il-qasam, spjega kif grazzi għal din il-wirja il-mużew kellu wieħed mill-aqwa perjodi tiegħu f'dawn l-aħħar 10 snin mill-aspett ta' viżitaturi. But Malta was also important for us because of the culture and the richness, but also because there are a lot of possible objects or subjects for the coming years to work together. For instance, there is a small Egyptian collection in the National Museum in Valletta. Għal din il-wirja Heritage Malta batet aktar minn design oġġett storiku kif ukoll mudelli ta' 6 tempji. L-oġġetti kienu jinkludu tiżjin ta' tempji, għodod, fuħħar dekorat u statwetti, fosthom statwetta ċkejkna li kienet instabet fit-tempji ta' Ħaltarxien li turi żewġ persuni manqin. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit għal pajjiżi oħra kellhom l-opportunità isiru jafu aktar dwar Malta. Kollaborazzjonijiet bħal dawn jgħinuna biex inkomplu nagħmlu aċċessibbli iktar il-wirt kulturali tagħna. Flok qiegħed aċċessibbli ġol mużew f'Malta u l-Belt jew ġo t-Tempju qegħdin nesportawh lejn pajjiżi oħra. L-Ambaxxatur Malti għall-Olanda Mark Paċ semma kif dan huwa mod ta' kif in-nies minn pajjiżi differenti ikunu jafu dwar il-kultura ta' xulxin. Imma ukoll dak li ngħidu il-people to people context, ġifieri il-nies isiru jafu l-xulxin, il-nies taż-żewġ pajjiżi, u kif in-nies isiru jafu l-xulxin bl-aħjar mod huwa billi skopru il-kultura ta' xulxin.